Il-qudiesa ta' satejn dalgħodu kien immarkat bidu ta' missjoni ġdida għal Kardinal Malti Prospero Grech. Fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan inġabret kongregazzjoni minn kull rokna tad-dinja. Kienet tinħass atmosfera ta' kulturi differenti. It-22 kardinal li kienu maħtura ma' Prospero Grech ġejjin minn 11 pajjiż differenti. Hekk kif ingħata bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa, il-Kardinal Malti der miexi lejn l-artal minn ta' quddiem biex flimkien waslu lil Papa Benedittu XVI. L-espert tal-Vatikan Frank Zammit tkellem mal-Kardinal Tarcisio Bertone li huwa segretarju tal-Istat tal-Vatikan. Kardinale Grech, Flimkien ma' Patri Grech għaddejna snin twal f'Ruma bħala professuri ta' teoloġija għal-lajċi. Fil-għaxijiet wara ċena konna niltaqgħu f'dawn iċ-ċentri miftuħa għal-lajċi żgħażagħ, arajjes, familji li kienu jgħixu wara konċilju u li kienu jistudjaw it-teoloġija rinnovata imma saldament ankrata fil-fid. Preżenti għal din il-Qudiesa fil-Vatikan kien hemm l-Arċisqof Paul Cremona, l-Isqof Tawdex Mario Grech u l-President ta' Malta George Abela. Meta ċ-ċelebrazzjoni ġiet fit-tmiema, il-Papa Benedittu XVI indirizza l-folla li nġabret fil-pjazza ewlenija tal-Vatikan f'Ruma u qalilhom biex jitolbu għal dawn it-22 prinċep ġdid tal-Knisja. Allura minn hawn qed nawgura lill-Kardinal il-ġdid kif ukoll lill-komunità Maltija u fuq kollox lill-Kattoliċi li jipprofessaw il-fidi fis-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u fil-Knisja Kattolika Apostolika Rumana. Santa Cattolica e Apostolica.